L-akkużat ried li t-tellar isowilu l-vettura malajr kemm jista' jkun, għax qal illi ma kellux karozza oħra. Xeddan it-tellar stess illi Dean Donovan Frendo ħal karozza għandu l-istess karozza li allegatament bija tajjar u qatel lil Antoine De Gabriele. Il-ġimgħa filgħodu ngħata bidu għal kompilazzjoni tal-evidenza fil-konfront ta' Frendo żagħżugħ ta' 23 sena li jinsab akkużat bil-qtil involontarju ta' Antoine De Gabriele. It-tellar saħaq illi l-karozza diret maħmuġa u kellha l-windscreen imfarrak biħsara wkoll fuq il-bonet u l-fanar. Fil-qorti x-xut spjega li fis-6 ta' Awwissu marru l-garaxx tiegħu uffiċjali tal-Pulizija li konfiskaw il-vettura. Jum qabel fil-5 ta' Awwissu De Gabriele kien instab bla ħajja fil-ġem ta' triq Anton Buttigieg fi Zejtuna. Bl-investigazzjoni tikkonkludi li r-raġel kien intlaqat minn karozza l-lejl ta' qabel u tħalla jmut f'ġenb it-triq. Fix-xhieda tiegħu l-Ispettur Rodrik Spiteri spjega li l-kamra tas-sigurtà uraw kif għall-ħabta ta' 11 ta' filgħaxija tal-4 ta' Awwissu kienu żewġ vetturi għaddejjin b'veloċità eċċessiva minn triq Anton Buttigieg waħda minnhom tidher tolqot lill-vittma. Dan fil-waqt li xed ukoll surġent tal-Pulizija li ddeskriva x-xena tad-delitt u saħansitra ta' deskrizzjoni ta' kif instab il-vittma. Fil-waqt li l-avukat difensur talab għal ħelsien mill-arrest, il-maġistrati Farrugia insista li l-investigazzjoni ta' għaddejjin fosthom it-tfittxija għal terza persuna li huwa s-sewwieq tal-vettura l-oħra. Għal-astant, il-qorti ċaħtet li l-akkużat jingħata l-libertà proviżorja.